Imwaqfa fera ġdida fiħdan il-Partit Nazzjonalista wara id-diversi riformi li diġà wettaq il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur, issa dawn ir-riformi kienu estiżi għas-settur sportiv permezz ta' twaqqif ta' Team Sport PN. Fera li se tkun koordinata mad-Deputat Nazzjonalista u kelliem tal-Partit Nazzjonalista dwar iż-żgħażagħ, l-isport, ir-riċerka u l-innovazzjoni Robert Kutajjar. Fost il-pjani ewlenin tal-Fera Team Sport PN hemm l-organizzazzjoni ta' konferenza nazzjonali dwar l-isport fl-2014, konferenza li fiha se tkun diskussa l-politika tal-Partit Nazzjonalista dwar l-isport u li se sservi ta' forma għal diskussjonijiet u l-attivitajiet. Ovvjament il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern il-qasam tal-isports kien settur li ġibna riżultati kemm mill-att amministrattiv, kemm mill-att organizzattiv kif ukoll mill-att infrastrutturali u allura derilna li anke mill-oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista għandu jibqa' viċin l-sportivi, għandu jibqa' viċin l-isport diversi inizjattivi li nkomplu nxettru anke l-isports fost il-kultura tagħna l-Maltin. Attivitajiet amministrattivi ħajkunu varji kif għatlek kemm mill-att organizzattiv, kemm mill-att amministrattiv sa nkunu viċin l-atleti, viċin l-assoċjazzjoni sportivi, però forsi l-aktar ħaġa li se tkun sinifikanti bla dubju apparti li nfasslu wkoll il-ħidma tagħna għas-snin li ġejjin biex imbagħad allura nkunu nistgħu nagħtu rapport fi programm fil-qasam tal-isports għal programm elettorali xi ħaġa ġdida l-pajjiżna se tkun li s-sena 2014 sa nkunu qegħdin nimmarkaw għall-ewwel darba konferenza nazzjonali tal-isports f'pajjiżna fejn hemmhekk sa nkunu qed immissu l-oqsma l-aktar importanti fil-qasam tal-isports u allura npoġġu l-way forward ukoll f'dan il-qasam f'pajjiżna. Team Sport PN se tkun responsabbli wkoll li torganizza attivitajiet li permezz tagħhom sportivi jistgħu ikabru il-kapaċitajiet tagħhom. Flimkien ma' dan l-impenn, il-Partit Nazzjonalista jibqa' impenjat li jiddiskuti u jressaq il-proposti dwar l-isport. Fosthom fil-Kumitat għall affarijiet Soċjali li se jkun qed jiddiskuti l-obeżità, suġġett li wkoll jirrelata mal-isport.